Il-bord tal-inkjesta li għandu lan jistabilixxi jekk l-istat għamilx li seta biex ma tinqatilx il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia qed jistieden lil kull min għandu x'informazzjoni li tista' tkun utli biex jgħaddiha lilu. Il-ġimgħa il-bord magħmul mill-imħallef emeritu Michael Mallija, mill-Prim Imħallef emeritu Joseph Said Pulicino u mill-imħallef Abigail Lofaro laqa rikors ippreżentat mill-Laqda Repubblika biex tipparteċipa fl-inkjesta. L-aħħar li ltaqa' l-bord kien fl-14 ta' Diċembru li għadda wara aktar minn sena jisma' xhieda bl-aħħar xhud ikun Keith Schembri. L-avukat Terris Komodini Kakija li flimkien mal-avukat Jason Azzopardi qed tidher għall-familja Caruana Galizia ippreżentat dokumenti dwar ix-xhieda ta' Paul Apa Bologna u Mark Gazan. Qalet ukoll qed tiġbor informazzjoni mir-rapporti tal-NAO li wkoll għandha tippreżenthom. Il-bord staqsa dwar dejta li tikkonċerna lil Jorgen Fenech bl-avukat Komodini Kakija tgħid li dan jista' jsir imma bil-magħluq. Dwar kemm baqa' nies jiġdu l-avukat Komodini Kakija qalet li baqa' madwar 4 persuni biex jagħtu d-dispożizzjoni tagħhom. Il-bord qal li l-inkjesta pubblika se tkompli nhar it-tnejn 8 ta' frar fis-satejt wara nofsinhar bix-xhieda tan-notar Mark Samut.